L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Efrem, djaknu u duttur tal-Knisja. San Efrem twieled fis-sena 306, ħadem fost l-oħrajn f'Edessa Turkija fejn waqqaf skola teoloġika, kiteb ħafna u għallem kontra l-ereżija ta' Arju, ċerret ukoll id-devozzjoni lejn il-Madonna u baqa' magħruf bħala San Efrem bħala l-arpa tal-Ispirtu Santu. Raġuni li San Efrem kiteb poeżiji u innijiet ta' tifħir. U aħna nafu mill-esperjenza tagħna f'din il-qudiesa kemm l-arpa hija sabiħa u tgħinek biex tfaħħar l-Alla u għalhekk dan il-qaddis baqa' magħruf hekk bħala l-arpa tal-Ispirtu Santu. Miet fis-sena 373. Tolbu l-mulej illum bl-interċessjoni ta' San Efrem biex aħna jkollna dejjem f'qalbna dan it-tifħir lilu fi kliemna u wkoll permezz tal-ħajja tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox jaffrinna d-robietna jwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej sawa fi qlubna l-Ispirtu Santu li nebbaħ li djaknu Sant Efrem biex jinseċ in-nijiet ta' tifħir fuq il-misteri tiegħek u mlieħ bil-qawwa biex jaqdi lilek waħdek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Tobit. F'dak iż-żmien Anna kienet toqgħod bil-qiegħda tarrex lejn it-triq mnej kienet tistenna lil bina ġej. Malli lemħitu ġej marret tgħid lill-missieru: Ara, ibnek ġej u miegħu hemm ir-raġel li mar miegħu. Rafel imbagħad qal lil Tobija qabel ma dan qorob lejn missieru: Naf li għajnejn missierek se jinfetħu, oroklu għajnejh bil-marrara tal-ħuta u d-duwa tixrob il-bjada u din titqaxxar. U missierek jieħu d-dawl u jibda jara. Anna marret tiġri u nxteħtet fuqhom bina u qaltlu: Fl-aħħar rajtek, ibni, issa nista' mmut, u nfexxet tibki. Tobit qam u tfixkel f'riġlejh u ħireġ mill-bib tal-bitħa. U Tobija mar jilqgħu bil-marrara tal-ħuta f'idu u nefaħ f'għajnejh u qabdu minn driehu u qallu: Għamel il-qalb missier. Għamillu d-duwa fuq għajnejh u din bdiet taħarqu. Imbagħad bidejh it-tnejn qaxxarlu l-bjada minn truf għajnejh. Tobit inxteħed fuqhom ibnu u nfex f'bikja. Qiegħed narak ibni, dawl ta' għajnejja. U s-sokta jgħid: Imbirek Alla, imbirek l-isem kbir tiegħu, imberkin l-anġli qaddisa tiegħu, kbir ismu fuqna u mberkin l-anġli tiegħu għal dejjem ta' dejjem. Wara li kastigani issa ara jien qiegħed nara lill-ibni Tobija. Tobija daħal ġewwa ferħan ibirek lill-Alla b'kemm kellu saħħa u għarraf lill-missieru Tobit li Alla kien taħ ir-risq fit-triq. Ġabar il-flus, iżżewweġ lil Sara bint Rawel li diġà qiegħda fil-bib ta' Ninwe u għodda waslet. Kollu ferħan Tobit ħareġ jilqa' l-arusa ta' ibnu fil-bib ta' Ninwe.
U n-nies ta' Ninwe staġbu meta rawh miexi maġġel kemm jiflaħ bla ma jżommu ħadd min idu. Tobit stqarr quddiem kulħadd li Alla ħenna lih u fetaħlu għajnejh. Imbagħad resaq lej Sara mart ibnu berika u qalilha: Merħba bik binti, imbirek Alla tiegħek li ġibek għandna, binti. Imbirek missierek, imbirek ibni Tobija. Imbirka inti binti, idħol f'darek qawwija u sħiħa. Idħol imbirka u ferħana, idħol binti. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej flimkien. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Infaħħar il-mulej tul ħajti kollha. Nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj flimkien. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jżomm kelmtu għal dejjem, li jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin, il-mulej li jeħles lill-imjassrin flimkien. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej li jerfa' lill-milwijin, il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li jħares lill-barranin flimkien. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. U li jżomm lill-iltim u lill-armla, imma l-ħżina jħarbtilhom traqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sijon minn nisel għal nisel flimkien. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Jekk xi ħadd toħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien u jgħallem fit-tempju Ġesu qabad u qal: Din kif inhi li l-kittieba jgħidu li l-Messija huwa bin David. David stess imnebbaħ mill-Ispirtu Santu qal: Il-mulej qal lil sidi joqgħod fuq il-lemin tiegħi sa ma jkun qed l-edewwa tiegħek taħt rijlejk. Jekk David stess se jaħlu sidu, mela kif inhu ibnu. U dik il-kotra kbira ta' nies qadet tisimgħu bil-qalb kollha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Qegħdin jumej qabel il-festa kbira ta' Korpus, solennità tal-ġisem u d-dem imqaddes tal-mulej, u nixtieq illi naħsbu ftit fuq l-Ewkaristija u dak li tfisser għal-ħajja tagħna. Aħna waqt il-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa għandna il-kelma smajna llum fl-Evanġelju illi l-kotra qadet tisma' lil Ġesu bil-qalb kollha. Importanti li nisimgħu il-kelma xemm il-preżenza tal-mulej. U għandna l-Ewkaristija. Din il-preżenza tal-mulej niftakru propju fl-aħħar ċena meta Ġesu qabad il-ħobs u qal: Dan hu ġismi u taħ lid-dixxipli. Qabad il-kanċib li nbitu qal: Dan hu demmi. U rrid li id-dixxipli jiċċelebraw din il-preżenza reali tiegħu kif fil-fatt baqgħet tagħmel dejjem il-Knisja tul is-snin. L-Ewkaristija hija il-preżenza reali ta' Ġesu, hija wkoll l-ikel li jsostnina fil-mixja tal-ħajja tagħna. Aħna kellna ċans infakru kemm il-darba u nerġgħu infakru illi min hu b'saħħtu għandu jmur il-Knisja jieħu sehem hemmhekk fl-Ewkaristija. Għal min hu b'saħħtu il-Qudiesa trasmessa fuq it-televiżjoni jew fil-midja soċjali
mhijiex alternattiva, ġifieri inti tista' tagħżel jew waħda jew l-oħra, minnu b'saħħtu għandu jmur jieħu sehem fl-Ewkaristija fil-Knisja. Min hu marid jew anzjan jew inkella rikoverat id-dar jew b'xi mod jew ieħor ma jistax jieħu sehem fil-Knisja, jagħmel tajjeb illi segwi l-quddiesa trasmessa fuq it-televiżjoni u medja soċjali għaliex tkun ta' għajnuna kbira għal ħajja tiegħu jew tagħha. Aħna hawnhekk niċċelebraw bil-qima l-Ewkaristija u rridu niftakru illi l-qima tiġi mill-qalb u tiġi minn fidi li tgħinna biex ikonna dejjem dan ir-rispett lejn l-Ewkaristija li mħabba kbira li Ġesu realment preżenti fl-Ewkaristija. Hawn min b'mod żbaljat jaqgħad il-qima mal-mod kif tirċievi l-Ewkaristija. Hawn min jgħid jekk tirċievi l-Ewkaristija fuq il-sienek qed turi qima kbira. Jekk tirċiviha f'idejk il-qimi jinqas. Dan huwa diskors li iħawwad il-moħħ u l-qalb. Il għaliex fl-istorja tal-Knisja kemm morru lura l-ewwel insara li kienu jirċievu l-Ewkaristija f'idejhom kellhom qima kbira lejn l-Ewkaristija u għaddew għalilna tul is-snin. Nixtieq nfakkar fil-fatt xejn San Ċirillu ta' Ġerusalemm. Qed ngħidu fis-sena 348. Jgħid hekk, meta tersa titqarben, tersax b'idejk miftuħa jew biswaba ta' jdejk mhux ma' xulxin, imma idek ix-xellugija għandha tistrieħ qisha fuq tron fuq idek il-leminija. Li se tilqa' fiha s-Sultan fil-ħofra ta' idek ilqa' il-ġisem ta' Kristu u wieġeb ammen. Araw bliema qima jilqgħu l-Ewkaristija l-insara dak iż-żmien u f'idejhom. Kellhom xi diffikultà li f'idejhom? Ma kellhomx. Kellhom qima kbira. U għalhekk aħna rridu niftakru illi u b'dan mod illi aħna nersqu lejn l-Ewkaristija biex nirċievu l-Ġesu fina. Illa għaliex meta l-Mulej ħalaqna ġbija tiegħu. Ma ħalaqx l-insien aqwa mill-lit, ħalaqna l-koll ġbija tiegħu, l-koll kemm lilna l-koll. U ifakkarna lek illi aħna nitqazzu mhux bil-qawwa tagħna ma huwa hu li qaddisna. Aħna lek nesqu lejn l-Ewkaristija u ngħidu qabel nirċevuha mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ma jistħoqilniex imma huwa hu li qaddisna. Jekk nasbu ftit kultant bil-sinna nagħmlu ħafna żbalji u dnubiet u jew inweġġgħu l-oħrajn jew insulti jew kliem li m'għandux ma jagħmilx ġid l-oħrajn kultant iktar bil-sinna milli bidejna fil-fatt. Imma huwa l-mulej illi jaħfrinna, l-mulej li jġeddidna u li jgħinna biex nersqu nirċievu l-Ewkaristija b'qima kbira. Jew nitolbu l-mulej illum, mulej għejna biex aħna dejjem nersqu lejn l-Ewkaristija preparati biex nilqgħuk fina ħallix li aħna nitħawdu f'moħħna jew f'qalbna ħafna diskors li jiżvijana mill-qima lejk
immejna biex dejjem nirċevuk b'imħabba kbira għax nirċievu fina is-Salvatur tagħna. Issa nrisqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Efrem illi kiteb tantinijiet ta' tifħir lilek mulejjejna biex b'fomna, bi klimna u bil-ħajja tagħna aħna dejjem infaħru lilek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nersqu lejn l-Ewkaristija fidi kbira, devozzjoni kbira wkoll u bimħabba lejk li inti tiġi fina biex tqaddisna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk mulej biex jirċievu l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex inti tagħtihom l-għajnuna fit-tħejjija għall-eżami ġifieri fl-istudji tagħhom kif ukoll waqt l-eżami. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, paċi fl-Ukrajna tal postijiet oħra fejn hemm il-ġlied, fejn hemm il-vjolenza. Nitolbuk mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej għal dawk li għaddew il-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar ġranet biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal Papa Franġisku li qiegħed bħalissa rikoverat wara l-operazzjoni. Nitolbuk mulej għatih is-saħħa, għatih l-għajnuna kollha li jeħtieġ biex jista' jaqdik dejjem b'ħafna ġenerożità fil-missjoni tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattan li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Nidejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li waqt li jkollna fidejna l-ħwejjeġ qaddisa tiegħek, l-Ispirtu Santu jimlina bid-dawl tal-fidi li bih kien imdawwal San Efrem fil-ħidma tiegħu għat-tixrid tal-glorja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Efrem int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Is-saħħaħa fil-erf bit-talim li juxandar u tilqa' talb li jagħmilek għall-ħarsin tagħha
Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntenulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn hemm ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli ma' San Efrem u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, ma taħannix fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-slim tiegħi la tħarris lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslim u l-għaqda li jintrit fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, issa li qawwejtna mulej bl-ikel tas-sema fiċ-ċokontana nitolbuk biex kif wissina San Efrem qatt ma nieqfu nroddulek ħajr għad-doni li jogħġbok tagħtina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Noffru dan ir-Rożarju llum għal Papa Franġisku biex il-mulejja teħlanun ħajkun b'saħħtu u jkompli jaqdih fil-missjoni li fdalu fideh. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.
Alla tagħna sma t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħuġġena l-erwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sir Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frobt ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frobt ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħuġġena l-erwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flaġellawh. Is-sena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen.
Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissimu rina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrina dobitna ħarissa minnar tal-infern, u ġenerew kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni, Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulimija kiber kinti fosten iżambire kif rotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Amen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Liben u lil Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kolla u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-batija meta sina Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Is-sirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saħnatek ikuli trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nubitna, palma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fi tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Liben u lil Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina
urina wara dan attru frammenti l-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u bija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikuli trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا kuljum atina llum, affrinna n-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, izzeħ l-isna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim berkinti fossin nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Gloria lil-Missiru lil-Ibenu lil-Ispirtu Santu. Kif kem il-bidu wissaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għattijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililom. Jistriħu ma fil-paċi. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missir Eternalla. Henna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddisalla. Henna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ommalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parerit tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-miktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisa Ommalla. Biex ikun jiswa inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Srimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Li lek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Efrem, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Makulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek jitluk l justaħa fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija, Verġni u imbierek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.